Ix-xahar ta' Diċembru huwa wieħed impenjattiv għal ħaddiema responsabbli minn proġetti Ewropej. Dan għaliex proġetti finanzjati minn fondi Ewropej għal perjodu 2007-2013 irid ikunu konklużi fil-ġimgħat li ġejjin. Minkejja l-impenji ta' dawn il-ħaddiema biex il-fondi Ewropej ikunu assorbiti kollha sal-aħħar ta' din is-sena, xorta waħda sabu l-ħin sabiex ikomplu jitħarġu dwar dan is-settur. Matul il-ġurnata tal-ħamis dawn il-ħaddiema attendew għal sessjoni ta' taħriġ sabiex ikomplu jtejbu l-ħiliet tagħhom fl-immaniġjar ta' dawn il-fondi. Fit-tmiem ta' taħriġ is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg irringrazzja lil ħaddiema tal-impenn tagħhom biex numru ta' proġetti saru realtà u se jitgawdew mill-poplu Malti. Turi mhux biss is-sodisfazzjon tiegħi bħala membru ta' dan il-gvern illi assorbejna id-doppju tal-li osserba ħaddieħor f'10 snin, imma anke turi il-sentiment illi hemm anke fost il-parteċipanti li qegħdin jiċċelebraw dak tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg preżenta ċertifikati lil ħaddiema kollha li pparteċipaw fis-sessjoni tat-taħriġ.